Wara laqgħu vot fl-MUT ġie konfermat li d-direttivi tal-Union tal-Għalliema dwar eżamijiet tal-Malti u l-Matematika ser jibqgħu fis-seħħ dan fid-dawl tal-fatt li l-Ministeru mexxi minn Evarist Bartolo mhuwiex jifhem il-problema u minflok isolvija qiegħed sempliċement jipprova jgħattija ta' malajr. L-MUT f'istqarrija qalet li skont informazzjoni li waslet għandha issa ser ikun hemm attentat mill-Ministeru biex jagħmlu karti tal-eżami ta' malajr minn persuni li mhumiex fl-iskejjel kif ġara f'nofs is-sena. Il-Union m'għandix fiduċja f'dan il-proċess li ser jirreplika dak li ġara f'nofs is-sena b'eżamijiet ta' kaf u b'disrispett lejn l-għalliema u l-istess student. Fi svilupp importanti l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tal-Istudenti li attendu l-iskejjel tal-Istat batet ittra lil għalliema fid-dawl tal-laqgħa li l-MUT organizzat mal-kapijiet dipartimenti u l-għalliema tal-Matematika u tal-Malti. Fil-waqt li qalet li tifhem li dan huwa żmien delikat għall-għalliema minħabba li qegħdin jintalbu jieħdu deċiżjonijiet li jistgħu jġibuhom bejn ħaltej. Fl-istess waqt, il-ġenituri ta' tfal talbuhom biex jinstabu soluzzjonijiet li jindirizzaw din is-sitwazzjoni fuq bażi permanenti. L-Assoċjazzjoni qalet li dak li qed isir mill-Gvern mhux biżżejjed, għalhekk appellat ukoll lill-Gvern biex idaħħal mekkaniżmu fis-seħħ li jevita sitwazzjoni simili fejn l-għalliema ikollhom ammont akbar minn dak stabilit. L-Assoċjazzjoni qalet li għandha tinstab soluzzjoni konkreta u fattibbli għas-sitwazzjoni preżenti. Għalhekk l-Assoċjazzjoni talbet lill għalliema biex jikkonsidraw il-pożizzjoni tagħhom ħalli l-istudenti fl-iskejjel medji u sekondarji jagħmlu l-eżamijiet tal-Matematika u tal-Malti tal-aħħar tas-sena.